F'jum l-Indipendenza l-Orkestra Filarmonika ta' Malta se tfakkar b'kunċert is-60 sena mindu Malta saret indipendenti. Id-dħul għalih huwa b'xejn. Il-kunċert sa jsir f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi l-Belt Valletta taħt id-direzzjoni tal-Maestro Michael Laws bis-sem tal-mezzo sopran Marvik Monreal. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Franza Ġus, qal li l-programm se jinkludi xogħlijiet tal-kompożituri Ludwig van Beethoven, Georges Bizet, Charles Camilleri u Alexander Vella Gregory. Din is-sena huwa 60 anniversarju tal-Indipendenza u qegħdin niċċelebraw f'da xi ftit jowis daqsxejn iktar mis-soltu. Għal din is-sena il-kunċert li nagħmlu s-soltu se jkun magħmul se jkun ċittella propju hawnhekk ġewwa Dar il-Mediterran huwa ħajkun ikbar, ħajkun iktar huwa miftuħ għall pubbliku ġenerali. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta, Aron Zara, qal li l-kunċert sa jintwera wkoll fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Nħeġġeġ minn hawnhekk il-pubbliku biex jattendi għal dan il-kunċert, però l-kunċert mhuwiex biss dak li għandna mħejjin għal din is-sena. Għandna wkoll produzzjonijiet bħalma tellejna s-sena l-għaddiet li nedukaw u anke wkoll irrawmu tfal tagħna x'inhi festa nazzjonali. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li dan l-avveniment se jfakkar mument storiku mill-aktar importanti fil-ġraja ta' Malta. U ħabbar li f'din l-okkażjoni se jixxandar anke dokumentarju ġdid fuq TVM imħejjem il-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali. Il-kunċert sa jsir taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono u se jittella minn Festivals Malta f'isem il-Kumitat Festi Nazzjonali bil-appoġġ tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali u l-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali.